Lorenz Gonzi jerġa' ma jgħidx il-verità. Din id-darba dwar il-prezz taż-Żejt. Il-prezz taż-Żejt jaffettwa direttament il-kont tad-dawl li tħallas int. Illum il-prezz taż-Żejt huwa $150 l-barmil. Illum il-prezz taż-Żejt huwa $150 l-barmil. Għal darba oħra Lorenz Gonzi ma jgħidx il-verità. Illum il-prezz taż-Żejt huwa $111 l-barmil. Imma l-Prim Ministru Gonzi qed jgħidsew. Jo qed jgħid affarijiet li ma jagħmlux sens. Lorenz Gonzi qiegħed jesaġra fil-prezz taż-Żejt biex ikun jista' jerġa' jgħollilek il-prezz tad-dawl wara l-elezzjoni. Illum il-prezz taż-Żejt huwa $150 l-barmil. Lorenz Gonzi lest li jgħid kollox, anke jekk mhux il-verità.